Kull 4 snin ħafna huma dawk li minn xhur qabel jibdew jaħsbu u jiffukaw fuq it-tazza tad-dinja tal-futbol. Issib min għalkemm mhux iffissat fil-futbol fix-xhur sajfin li fihom ikunu qed jixxandru l-logħob xorta waħda isib iċ-ċans li jsegwi xi partita jew oħra. Mhumiex biss l-irġiel li jsegwu l-partiti, iżda anke n-nisa jingħaqdu magħhom speċjalment jekk tkun xi partita taħraq. Biex ma nsemmux ukoll lil dawk li jaqdu l-album u jintefgħu il-partu l-kupuni tat-tazza tad-dinja. Kull tazza tad-dinja twassilna plejers li ħallu t-timbru tagħhom minqux fil-memorja tagħna. Żgur li t-turisti li ltaqgħu ma' Ian Traoré f'Pariġi jibqgħu jiftakruh għal kapaċità kbira li għandu fejn jidħol kontroll ta' ballun. Naraw. Ċertament li taqblu magħna li Traoré għandu talent kbir bil-mossi li kapaċi jagħmel bil-ballun. Min jaf, forsi fit-tazza tad-dinja li jmiss joħorġu xi plejers li nibqgħu niftakruhom għal kapaċitajiet inkredibbli tagħhom fil-logħba tal-futbol. Nistennew u naraw.